Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Welby's Supermarket, Miniso, Amrita Foot Care and Wellness Center, Lourdes Opticians. I still remember going shopping, fetching Nana's list and adding a few goodies for me. The basics and the treats. The stuff for short trips and the road trips. Shopping for just us and shopping for all of us. The list might change, but the tradition remains. Welby's, we are family. 你好，名客优品。Hello, Miniso. That's your call, Miniso. Miniso. Dr. Mike Tabone, tabib, coach, kittib, entuzjast ħafna l-ħajja, appassjonat ħafna, speċjalment dwar is-saħħa ġenerali tal-bniedem. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq is-saħħa ġenerali, kif għandu jgħix il-bniedem? Is-saħħa għandek diversi definizzjonijiet tagħha u d-definizzjoni tagħha ħafna drabi tinbidel għall-istess individwu matul ħajtu, jiġri jekk inti titkellem ma' xi ħadd ta' 20 sena, definizzjoni tiegħu ta' saħħa hija mod kif tiddefinixxi saħħa x'jifhem biha bniedem ta' 80, probabbilment ifisser xi ħaġa oħra biha. Is-sinti li dejjem taħseb huwa dak il-bniedem li għandek quddiemek. B'saħħtu fejn jixtieq imur, so inti b'saħħtek fejn tixtieq tmur, fejn tixtieq tasal. Jew forsi mistoqsija aħjarja fejn ma tixtieqx illi tasal. Aħna il-moħħ tal-bniedem jaħdem bħal ħafna mammals oħra naħdmu bħala target seeking animals, jiġri aħna l-azzjonijiet tagħna minn ġurnata l ġurnata jiddependu fuq il-miri li jkollna, l-iskopijiet li jkollna, jiġri meta inti titkellem kif għandu jgħix il-bniedem. Għandek elementi bioloġiċi, imma għandek elementi wkoll psikoloġiċi u forsi wkoll filosofiċi għax inti għandek x'inhu l-iskop tiegħek. Tal-ħajja, fil-ħajja. L-iskop tiegħek għal xi qiegħed tgħix minn hemm trid tibda, imbagħad minn hemmhekk inti tinferixxi sort of your reverse engineer x'għandek bżonn tagħmel issa biex 10 snin oħra millum tkun fejn tixtieq tkun, jew forsi ma tkunx fejn tixtieq tkun. Taħseb li ħafna nies imma meta jgħixu b'dak il-tir li qed tajt int. Ifhimni, l-interessi tal-bniedem huma misteru. We've made very little safenna fjena, l-affarijiet li naqra jena, we've made very little progress on the origin of consciousness, minn fejn tiġi l-conscience minn fejn aħna nevolvu l-interessi tagħna fil-ħajja. Ovvjament, fatturi fil-ħajja tal-bniedem dejjem ħajaffettwaw, però hija sort of the $1 million question għal kull individwu li inti ssib l-interess tiegħek fil-ħajja x'inhu u li ssib interess illi huwa worthwhile li tagħmel dawk is-sagrifiċċji kollha biex inti pursue, biex inti timxi wara. Jekk m'għandekx interess fil-ħajja, hemm iċ-ċans li taqa' fid-depressjoni wkoll, mhux hekk bla direzzjoni inti jiġifieri kien hemm ma nafx li mħassib kien jgħidha ma kien jgħid għal dak il-bniedem illi ma jafx għall-import irid imur bil-vapur. L-ebda rieħ mu tajjeb. Eżgur. Għax ma tafx fejn għandek tmur. Eżgur. Is-sinti biex issib fejn għandek tmur, dik hija min-naħa tagħna aħna ngħinu lil dak li jkun mhux le illi ngħinu illi jiskopri dik diversi mezzi ta' terapija li wieħed jista' juża jekk hu qed iħossu bniedem qed iħossu jew xi ħadd qed iħossu li huwa mitluf u ma jafx fejn għandu jmur jew ma jafx xi skopijiet jista' jiddaħħal f'ħajtu biex hu jkun jista' jgħix aħjar. Imma huma importanti ħafna u ħafna drabi ikun hemm drabi fejn inti jkollok tibda minn hemm. Għax inti qatt ma tassumi li xi ħadd neċessarjament irid jiġi aħjar f'saħħtu. Aw min ikun għaddej minn żmien ikraħ illi ma jkollu l-ebda interess illi jirranġa s-saħħa fiżika tiegħu, ma jkollu l-ebda interess jirranġa s-saħħa fiżika tiegħu għax ma jarax il-punt. Mhux għax m'hemmx punt ikun hemm. Imma dak li jkun ma jkunx qed jara l-iskop il għaliex għandu huwa jagħmel ċertu differenzi. Ġinti dik hija importanti ħafna. Aħna meta naħdmu
Ix-xogħol tagħna tidħol ħafna psikoloġija, ġifieri inti and motivation. Meta tajt ix-xogħol tagħna, xogħol ta' tabib ġifieri. Xogħol ta' tabib in ġenerali, imma xogħol mill-punt di vista integrattiv. Jirrikjedi ħafna iżjed għalfejn għax inti ħafna mill-miżuri li tieħu fuq lifestyle in ġenerali jirrikjedu dixxiplina personali. Fil-fatt la darba titkellem fuq il-mediċina integrattiva, inti tipprattika din li ngħidula functional medicine, tajjeb. X'inhi functional medicine? Kif inhi differenti minn approaches oħra? Mela, inti mediċina integrattiva jew mediċina funzjonali, functional medicine jew inkella mediċina holistika huma kollha sinonimi. Ġifieri inti għandek kollha jfissru l-istess. Bej wieħed u ieħor. Imbagħad għandek rridu nifhmu li din hija area illi hija fl-istadji bikrin tagħha. Ilha it's been around for a few decades imma għadha qed tifjorixxi. A few decades in medical terms, in scientific terms is very little. Ġifieri jekk jiena niġi għandek, tajjeb għax inti tagħmel functional medicine, x'hemm differenti minn kieku mort għand tabib ieħor? Id-differenza hija li mill-punt di vista integrattiv inti tipprova kemm jista' jkun tieħu a complete approach. Issa fil-verità tista' xi darba tieħu bħalma ġieli jingħad li the 360 approach you leave nothing out li tinkludi il-variables kollha tal-bniedem li għandek quddiemek. Inti dak huwa t-tir tiegħek, that's what you aim for, imma il-komplessità tal-bniedem li jkollok quddiemek qatt ma tista' tinkwadraħħa in a complete manner għax dejjem jibqa' Jiġri tkun taf kemm tkun taf il-bniedem tkun ilek kemm tkun ilek tikkuraħ dejjem jibqa' the element of the unknown li huwa tajjeb ukoll inti dejjem hemm iżjed titgħallem dwar dak li jkun imma mill-punt di vista ta' ħanajtek prudenza ma tistax tajt qatt li it's a complete 360 approach li ma ħallejt xejn barra. Għax hemmhekk imbagħad inti tiżbalja issa huwa mill-punt di vista funzjonali li hemm li huwa differenti huwa li aħna we try and go for the roots of disease. Mela, jiena ġejt għandek naf li ddum ma' pazjent, għax ovvjament biex tiskopri daw l-affarijiet kollha trid tuħu l-ħin tiegħek li inti tajt kemm jista' jkun issir taf ħafna affarijiet fuq il-persuna u jekk jiena qed tuġani for example, inti ħadd tipprova tara żomm imma hemm qed juġak jew forsi u qed juġa. The root, il-kawża. Ux vera. Dak huwa t-tir hija. Inti meta tieħu id-differenzi mela bejn proċess integrattiv u proċess tradizzjonali. Il-proċess integrattiv illi jagħmel huwa illi jekk inti tippreżenta baja, inti tippreżenta bi problema ta' pressjoni, tippreżenta biex tippreżenta, ma nifqux ma dik il-problema biss, naraw il-fatturi f'ħajtek illi kapaċi qegħdin jikkawżaw dik il-problema. U kif nistgħu natwaw miżuri fil-ħajja tiegħek permezz ta' diversi affarijiet inkluż ikel, fejn ikun hemm bżonn interventi ta' supplementazzjoni, vitamini, minerali, nirrevedu inti l-kunċett ta' mistrieħ xi fisser f'ħajtek, nirrevedu. Kemm importanti li torqod tajjeb? L-irqad huwa essenzjalment importanti għal saħħa in ġenerali kemm mentali u kemm fiżika, jiġifieri esempio jkun hemm studji li jekk inti torqod inqas minn 6 in ġenerali, ovvjament għax dan jkun jħadu popolazzjoni speċifika, ma jsibu pereżempju li jekk inti tieħu salt nies u tagħmlilhom sleep deprivation over the course of 5-6 days, certain hormones will drop, ċertu hormones jinżlu. Jekk inti ma torqodx biżżejjed il-moħħ waqt l-irqad inaddaf minn ġo fih. Inaddaf physically, jiġifieri mhux biex mill-punt di vista psikoloġika, physically l-immune system inaddaf lek il-moħħ. Jekk inti ma jkollokx ma żżommx dak ir-ritmu between daytime and nighttime, ikollok iżjed riskju ta' ċertu mart il-qudiem. Nafu li jekk pereżempju tibqa' imqajjem tard bil-lejl jiżdiedlek il-livell ta' cortisol pereżempju u long term jekk inti jkollok derangements ngħidulhom fil-cortisol kapaċi jkollok iżjed kalċifikazzjoni fl-arterji. Earlier in life, il-kalċifikazzjoni fl-arterji huma ġeneralment proċessi li to some extent or other it happens to everyone across time. Imma inti mbagħad hemm ċertu affarijiet li tista' timplementa biex inti tillimita dik il-ħsara. U bażikament jiena mill-punt di vista tiegħi, għadana kif qegħdin ngħidu integrative diversi opinjonijiet fuq mill-punt di vista tiegħi x'in jidħol każ, x'in jidħol bniedem, jiena napproċċja s-sitwazzjoni bħal kieku kienet xena ta' krimini u inti tibda tidentifika s-suspetti, tipprova. Ma tidħolx bis-suspettat f'moħħok diġà.
telimina anzi u tidħol isek ma taf xejn. Fimni, inti jekk inti għandek ideja fejn is-suspetti kapaċi jkunu, xorta żommu f'moħħok. Mhux hekk? Imma ma tasalx għal konklużjoni. Inti tuża l-informazzjoni biex tasal għal fatti, mhux tidħol fis-sitwazzjoni bil-fatt f'moħħok tipprova nsib informazzjoni illi tissostni dak il-fatt. Fimni xirrid ngħidlek jiġriek xi jiġi referut b'tajroid. Ma nidħolx nillimita ruħi għat-tajroid, għax kapaċi l-problema mhix it-tajroid imma mal-adrenals. Jekk inti għandek problema illi pereżempju ħaġa komuni tajroid fin-nisa, inti għandek problema fejn inti kellek protracted stress through time, u inti ilek taħt levels ta' stress. Issa stress huwa xi ħaġa pjuttost astratta, imma fil-verità meta tieħu ċertu testijiet, il-ġisem ikun qed jirreact jew tara ċertu ngħidulhom derangements, jiġifieri jkunu riżultati ta' testijiet li ma jkunux fin-normalità, fin-norm ta' dak li għandu jkun, illi jkunu relatati jew ma' stress jew ma' irqat kif qattint, u jaffettwaw, pereżempju l-kortizol li semmejna ftit ilu jaffettwa l-irqat. Jekk inti ma torqodx sew jaffettwa l-kortizol, jekk ikollok kortizol għoli ħajjaffettwalek, so it's sort of a chicken and egg situation ukoll. U inti tipprova taqbad minn fejn huma ġejjin. Kapaċi kienu l-adrenals, jekk qegħdin nitkellmu fuq thyroid, kapaċi huma problema ta' minerali fil-ġisem, kapaċi għandek autoimmunità. I believe it's like 27% of adult women, 1 in 4, they would have some level of autoimmune thyroiditis going on and they wouldn't know. Tifhimni jiġifieri fil-fatt. Jiġifieri inti tajt li functional medicine ġi persuna għandek, pereżempju bit-thyroid, u inti ma tikkonċentrax biss fuq it-thyroid, imma tikkonċentra fuq il-madwar ukoll. U ġvera biex forsi tasal għal ċertu ikollok idea ċara ta' dik il-persuna, mhux idea kompluta kif qed tajt inti għax ikun impossibbli, u tara kif il-problema tittekilja isu minn kull imkien. Qed nifhem sew. Kull imkien hija kelma kbira, imma inti tipprova. Jiġifieri jekk inti biex nissimplifikawha, jekk inti għandek it-thyroid, jew għamela għandek il-pressjoni, biex nara, inti għandek il-pressjoni, u għettiħu l-pirmi tal-pressjoni. Hemm affarijiet oħra li wieħed jista' jinvestiga fir-rigward tal-pressjoni. Hemm affarijiet oħra li wieħed jista' jinvestiga fir-rigward tal-pressjoni, pereżempju, bilanċ ta' minerali fid-demm. Eżempju, hemm kondizzjonijiet tal-qalb, pressjoni inkluża, problemi ta' ċertu ritmi fil-qalb, bħalmi per eżempju l-atrial fibrillation li għaw ħafna bija. X'inhi dik? Din hija wieħed mill-iżjed problemi komuni ta' ritmi fil-qalb. Okay. Il-qalb bażikament hija pompa. Inti għandek pompa illi l-aspett interessanti tagħha hija li l-fuel li tippompja hi stess bżonnu hi biex jitkompli tgħix. Inti l-qalb meta nitkellmu fuq organ reserve, il-ġisem għandu ċertu riserva fuq ċertu aspetti, per eżempju kliwi għandek ċertu riserva fil-fatt bniedem kapaċi jgħix b'kilwa waħda. Fwiet għaw min ikun ilu bil-mart tal-fwiet żmien, u l-fwiet ikompli tajjeb u ħażin, ikompli iservi lill-bniedem fil-kompitu tiegħu. Il-qalb ir-redundancy tagħha ħanajdula hekk hija inqas, jiġifieri inti l-qalb tistorjalek bħala enerġija, stiva ta' enerġija bħala riserva ikollok for 10 beats. Jiġifieri inti huwa importanti ħafna li affarijiet pereżempju li jaffettwaw il-qalb b'mod ħażin. X'inhu ma l-affarijiet li jaffettwaw il-qalb b'mod ħażin? Pereżempju jekk qed titkellem għax aħna lek imbagħad pressjoni, pereżempju jekk għandek pressjoni li mhix kontrollata. Ħad affettwalek. Mhix kontrollata, taffettwalek. Il-pressjoni ħafna nies ma jkunux aware illi l-pressjoni tagħhom hija għolja, jew inkella jgħidlek jiena la nħossni sew meta fil-verità ħsara tkun qed issir. U l-pressjoni u affarijiet oħra kapaċi waslu għal affarijiet bħalmi li qatlek l-ewwel problemi ta' ritmi fil-qalb bħal huma l-atrial fibrillation. Issa pereżempju issa dika apparti ma' problemi ta' ritmi fil-qalb, problemi ta' pressjoni, kapaċi pereżempju ikollok problema ta' magnesium, mhux bil-fors imma kapaċi. 80% tan-nies bil-atrial fibrillation saru ċertu studi li jsibu li jkollok low magnesium. Kemm ikollok fatty acid balance ġol ġisem bejn fatty acids li huma. Kif tiskoprihom kollha dawn l-affarijiet?
Ifhimni, inti jkun hemm ċertu affarijiet aħna neħtlu f'ċertu elementi ta' eżaminazzjoni u ispezzjoni x'in naraw bniedem illi jmorru lil milli nagħmlu fil-mediċina regolari. Pereżempju, inti tista' tassessja ċertu bilanċ jew ċertu defiċenzi ta' minerali minn mis-saħħa ta' dwiefer, mis-saħħa tax-xar, eżempju. Elementi li ġieli jitlu wkoll ta' fil-mediċina regolari, pereżempju fil-mediċina regolari x'in naraw dry skin, speċjalment ħafna drabi ninvestigawha mal-drieħaw, mal-forearm. Dik kapaċi tkun sinjal ta' problema ta' thyroid li nużawha fil-mediċina regolari, eżempju. Imbagħad aħna fil-mediċina integrattiva hemm naqriżjed focus illi mhux ma jfissirx biss li kapaċi thyroid low, imma kapaċi jkoll ikollok essential fatty acid deficiency li huwa li aħna nifukaw liżjed fuq l-omega 3. L-omega 3, l-omega 6 jekk inti qed titkellem fuq saħħa ġenerali, jekk inti qed titkellem fuq saħħa mentali, jekk inti qed titkellem fuq saħħa tal-qalb, jekk inti qed titkellem fuq infjammazzjoni in ġenerali li aħna waħda mill-affarijiet li nippruvaw nikkumbattu fil-mart kroniku hija l-aspett tal-infjammazzjoni. U sfortunatament in the West permezz tad-dieta li aħna nipprattikaw li ħafna most of the Western world inti għandek a variant of the standard American diet. Għandek ikel proċessat, ikel raffinat, il-bot minn natura, ħafna drabi, u dan ħafna drabi jirriżulta waħda mill-affarijiet mhux l-unika ħaġa li jkun hemm li tikkontribwixxi għal mart, imma waħda mill-affarijiet li jirriżulta huwa li jkollok relatively higher, ikollok iżjed omega 6 milli omega 3. Ir-ratio tal-fatty acids fil-ġisem, tax-xaħmijiet fil-ġisem, irid jilħaq bilanċ illi jkun bilanċ illi jagħti dak l-ambjent fil-ġisem illi m'għandekx biss infjammazzjoni, m'għandek ukoll elementi ta' bażikament għax bil-Malti inti għandek kimiċi ġol ġisem li jgħidulu mycosanoids. Issa dawn huma jiġu prodotti minn fatty acids. Dawn il-fatty acids inti għandek minnhom li jipproduċu kimiċi li huma infjammatorji, għandek oħrajn li jipproduċu kimiċi li huma anti-infjammatorji. In ġenerali l-omega 6, mhux strettament kull ma jsir mill-omega 6 huwa ħażin, imma peress li d-dieta tagħna hija ħafna iżjed konċentrata fl-omega 6, l-omega 6 ħafna drabi jkun zbilanċjat mal-omega 3. U inti l-omega 3 tista' ġibu minn diversi affarijiet bħal huma legumi, seeds, dark greens, dal-affarijiet. Ġifieri jekk bniedem jiddeċiedi jrid dak li ngħidulu mediċina integrattiva, tajjeb li diġà semmejna, x'wieħed għandu jistenna kif inti tipprova issolvi kelma li qed nuża jien. Bniedem milli ma jkunx overweight. How can he reverse it? Issa hekk ovvjament nixti infakkar lin-nies li dan huwa podcast edukattiv tajjeb u ovvjament dejjem ħudu parir minn it-tabib tagħkom importanti ħafna. How can we reverse it? Kif tista' tgħin hawnhekk il-functional medicine, pereżempju bniedem obese jew overweight? Mela, jekk nassumu għas-saħħa tal-argument li il-min għandna qudiemna li huwa obese qed isofri minn problemi metaboliċi illi waslu eventwalment permezz tal-obeżità, permezz ta' problemi bl-insulin eventwalment jwaslu għad-diabete type 2. Qegħdin nassumu li m'għandniex xi ħadd illi huwa type 1 qudiemna jew li għandu problemi immunitarji fejn kapaċi jaqalu t-sokkor f'daqqa. Inti hemmhekk hemm diversi affarijiet li tista' tagħmel u tista' tinvestiga biex inti tara x'riskju għandu dak li jkun biex jiżviluppa mart tal-qalb il-qudiem li inti obese diġà hemm ir-riskju meta inti għandek ċertu ammont ta' xaħam eċċessiv, inti ġismek għandu dik li ngħidula low grade inflammation, għandek infjammazzjoni kontinwa. Inti meta il-proċess kif aħna nixieħu bażikament jiġi aċċellerat meta aħna nistorjaw iżjed storage ta' energy iżjed xaħam milli inti għandek bżonn. L-infjammazzjoni tirriżulta illi jkollok problemi iżjed bikrin qabel iż-żmien
fl-arterji pereżempju. U daw l-affarijiet kollha sinti kif tista' tindirizzaha din sitwazzjoni bħal din. Trid tara din il-problema ta' storage eċċessiv minn fejn ġiet. Mela, hemm problema ta' ikel, hemm problema ta' thyroid, eżempju, għax hawn minna xi kollu thyroid slow, jibda iżid il-pis. U tidħol f'dal affarijiet. Però l-ikel dejjem huwa ċentrali u l-eżerċizzju wkoll. Inti il-nuqqas ta' eżerċizzju huwa problema ċentrali fl-obeżità, problema ċentrali. Huwa dejjem il-każ li min ikun obiż ma jkunx qed jitrenja. Mhuwiex dejjem il-każ, u inti jekk inti anka tajjeb għal min ikun qed jisma' jekk inti għandek ċertu piż żejjed u tkun qed tagħmel eżerċizzju, qiegħed f'ħafna inqas riskju minn għandu piż żejjed u mhux qed jagħmel eżerċizzju. Avolji inti ma nżilx mill-weight. Eżempju, imbagħad inti tidħol f'elementi oħrajn tal-ikel, qed tieħu zokkor raffinat, qed tieħu xaħmijiet li huma ħżiena, meta nitkellmu xaħmijiet li huma ħżiena pereżempju. X'qegħdin ngħidu? Inti għandek saturated fats, għandek polyunsaturated fats, għandek monounsaturated fats. Biex nissimplifikawha saru studji, speċifikament fuq il-qalb, mal-Predimed li jurew illi inti żjud xaħmijiet minn nuts u mill-olive oil inaqsulek drastikament il-ċertu riski għal ċertu mart tal-qalb. Li jimbat hemmhekk żviluppaw madwar it-teoriji tad-dieta mediterranja dal-affarijiet fil-rigward tal-qalb. Sa meta ngħidu dieta mediterranja x'inhi aħna fil-Mediterranja din, però niklu dieta li hija klassifikata mediterranja le, in ġenerali le. Id-dieta medja ta' Malta in ġenerali hija dieta tal-West. Kif qedna kif semmejn iktar kmieni jiġifieri inti għandek ħafna ikel proċessat. Meta ngħidu dieta ideali rigward il-qalb, again, tista' ma tapplikax għal kulħadd, imma ħafna drabi qegħdin nitkellmu dieta illi tkun għolja f'ċertu fatty acids illi jikkumbattu din l-infjammazzjoni li ssir ġol ġisem. Tajjeb, issa dawn il-fatty acids nistgħu nġibuhom minn diversi sorsi ta' ikel. Inti għandek dak li ngħidulu l-linoleic acid, imbagħad għandek dak li ngħidulu l-alfa linolenic acid. Għadrit tal-kelma ngħidu LA u ALA. Sinti l-LA tista' ġibu minn nuts, legumi, seeds, eżempju. Imbagħad għandek l-ALA tista' ġibu minn seeds partikolari, bħal-huma chia seeds, bħal-huma l-flax seeds, bħal-huma l-pumpkin seeds, ċertu dark green leafy vegetables, ċertu cold climate greens, semmi li trid, spinach, collard greens, kale, tal-affarijiet kollha. Dawn il-fatty acids tajjeb minnhom isiru ċertu kimiċi fil-ġisem illi kapaċi jkunu jew infjammatorji jew inkella kontra anti-infjammatorji. Il-fatti għax proċess suġġett pjuttost komplikat, ħan nipprova nissimplifikah. Aħna ħafna nies jgħidulek ismuhu żejt tal-ħuta. Dik ħaġa nifhmuha. Iż-żejt tal-ħuta huwa l-omega 3 fatty acid omega 3 illi jiġi lower down fil-sistema tal-fatty acids, jiġi lower down, jiġi jekk inti qed tieħu nuts, legumes, seeds, dawn is-seeds speċifiċi li żjed illi qegħdin nitkellmu omega 3 huma bħal pumpkin seeds, chia seeds u flax seeds. Dawk eventwalment il-ġisem permezz ta' enzymes fil-ġisem jipproduċi minnhom ngħidulhom l-EPA u d-DHA. U dawn huma l-omega 3 fatty acids li żjed importanti biex inti żżomm ċertu infjammazzjoni lil mill-arterji u lil minn ġismek. Biex inti kemm jista' jkun l-arterji ma jixxieħux qabel iż-żmien. Niftehmu? Issa fid-dinja ideali, in an optimal state li mhux kulħadd ikun optimal state ġismu l-ħin kollu, inti jkollok conversion ta' 2% isu ta' dawn il-fatty acids li jiġu pereżempju mit-chia seeds, flax seeds tal-affarijiet għal l-EPA u d-DHA. Allora trid iżżid. Allora trid iżżidhom. So bażikament one of the best ways to do it huwa li tieħu żejt tal-ħuta. Li għalhekk li pereżempju mill-punt di vista tagħna we advise dan kienu saru studji, pereżempju fit-2008 sar studju speċifiku fejn kienu studjaw ċertu ratios ta' omega 3 ma' omega 6 li huma li żjed ratios ideali għal mart divers, mart fir-rigward ta' saħħa tal-qalb, fir-rigward ta' autoimmunità u dal-affarijiet. Jiġifieri dawk huma biex nagħti ideja ħafifa ta'
l-idea ta' xaħam. Jiġifieri inti mbagħad in-naħa l-oħra għandek l-omega 6. Jiġifieri l-omega 6 għandek bżonnu f'ġismek mhux le. Għal-kull kura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal-bżonn tiegħek. Amrita għal servizz aħjar. Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar, Lourdes Opticians, San Juan. Tobba tal-għajnejn kull-jum u jekk tordna nuċċali ġdid, il-vista hija b'xejn. U issa anke nġibulek in-nuċċali d-dar. Għall-appuntament ċempel 21381226. Dak li semmejna l-ewwel ċertu nazzu li jum Sudan li tik l-LA. Dak l-LA eventualment jiġi GLA, ġolli sem gamma linolenic acid. U dan ħafna nisa forsi jistgħu jirrelataw, ħafna nisa jieħdu Evening Primrose Oil. Dak huwa gamma linolenic acid. Sa dak għal-aċtu jista' jsir fil-ġisem żewġ affarijiet. Jista' jsir jew ngħidulu prostaglandin 1 illi huwa protettiv. Tipo li għadna l-ewwel l-EPA u DHA. L-EPA u DHA jiġu ħafna drabi assoċjati ma' prostaglandin 3 u it-3 u l-1 ħafna drabi jipproteġuna kontra diversi affarijiet. Imma wkoll dan il-GLA peress li omega 6 jista' jiġi dak li ngħidulu aċidu arachidonic acid. U dan għandu fatturi tajbin fil-ġisem u jgħin fil-infjammazzjoni u jgħin biex niproteġu l-intestin, biex niproteġu l-kidneys, biex niproteġu il-mjukoza tal-musrana. Però parti mill-problema ta' l-aċidu arachidoniku huwa li minnu nikrejaw kimiċi infjammatorji. Hija parzjalment ir-raġuni għalfejn ħafna laħam, speċjalment ħafna laħam imxaħħam mhuwiex advisable għal nies illi jsofru minn ċertu mart, illi huma at higher risk for heart disease. Issa ovvjament hemm il-diskussjoni fuq il-kolesterol, ċertu affarijiet għadhom qegħdin jiġu diskussi, ċertu parametri qegħdin jiġu iżjed in focus dal-aħħar, jiġifieri inti għandek issa din qed issir iżjed riċerka fuq lim tipi ta' kolesterol jagħmlu l-ħsara u kif nistgħu nikkontrollawhom aħjar. Jiġifieri il-bilanċ tax-xaħam huwa mhuwiex argument illi tista' taqbad u taqta' linja tajt jingħaw jew jingħaw, għax hemm argumenti b'saħħithom minn diversi aspetti u diversi opinjonijiet, imma li ju ċar, at least, milli nistgħu naraw huwa li ċertu fatty acids huma iżjed jikkontribwixxu iżjed għall benefiċċju tas-saħħa tal-arterja. Għalfejn tħalt fis-saħħa tal-arterja għax inti meta nitkellmu obeżità, meta nitkellmu pressjoni, meta nitkellmu kolesterol. Daw l-affarijiet kollha meta nitkellmu waist to hip ratio pereżempju, jekk inti qed iżżomm iżjed xaħam fiż-żaq jew inti iżżomm iżjed xaħam fil-hips. Tagħmel differenza għar-riskju għall-qalb pereżempju. Kont nafa. Pereżempju, imma daw l-affarijiet kollha jikkontribwixxu eventwalment għal xiex biex li inti jekk inti ma tieħux ħsieb ikollok dak li ngħidulu deposition, ikollok akkumulazzjoni ta' ċertu xaħam fl-arterji li jimbagħad ikollok djuq li jimbagħad kapaċi jkollok problemi. Il-problemi nafu x'inhu ma jiġifieri. Is it reversible? To some degree. Għax inti meta semmejt l-obeżità, semmejt ħafna affarijiet li ovvjament l-obeżità tagħmel lill-ġisem, l-ġisem jixjieħ, l-arterji qed issemmi. Is it reversible? Ġifieri bil-Malti nistgħu taqlek kollox jerġa' jiġi lura l-arterji jekk issa għamiltilhom l-ħsara because ilek obese għal ħafna snin. Tista' terġa' ġibhom b'saħħithom u kif jekk tista'? Mela, jekk qegħdin nitkellmu fuq obeżità u fuq problemi tal-qalb, inti jiddependi dejjem kellekx dak li ngħidulu cardiac event jew le jekk inti kellek heart attack għalla ħares qatt u inti tlift parti minn qalbek għax parti minn qalbek m'għadix taħdem. Però hemm dik li ngħidulu aħna secondary prevention, jekk inti diġà qiegħed f'pożizzjoni fejn inti diġà għamil ċertu ħsara, aħna nippruvaw nirriversaw. Kapaċi jirrikjedi elementi ta' mediċina tradizzjonali u mediċina integrattiva flimkien. Tajjeb, inti il-ġisem għandu kapaċità
biex jirkupra minn ħafna affarijiet. Però irrid ikun hemm proċess li jkun adekwat. Natu eżempju. Jekk inti għandek l-obeżità u għandek il-pressjoni u għandek diversi affarijiet, diversi riski li jagħtuk overall higher risk li inti jkollok problema bil-qalb. Inti ma tistax tillimita ruħek għal-mediċina biss. Il-lifestyle huwa estremament importanti. L-ikel irid jiġi adekwat, irid ikollok energy control, trid tara x'inti tiddaħħal bħala enerġija, bħala ikel, trid tara x'inti toħroġ. Jekk inti tkompli tistorja enerġija li m'għandekx bżonn, il-proċess tal-mart qed tajnu mhux twaqfu it-tip ta' enerġija li nieħdu. Eżempju, hemm carbohydrates u carbohydrates. Sokkor raffuna, pereżempju whole grains, per eżempju, mhux whole wheat, whole grains. Meta nitkellmu whole grains in ġenerali, għandek ir-raj, għandek il-barley, għandek diversi. Whole grains in ġenerali, mill-aspett ta' mediċina orjentali, jintużaw ħafna biex inti you bring about blood sugar control. Eżempju, one of the simplest ways illi ħafna nies jistgħu jippruvaw huwa il-brown basmati rice. Brown basmati rice għandu l-ewwel semmejna l-proċess ta' oxidation kif issir il-ħsara fl-arterja. Għax oxidation and inflammation huma jimxu hand in hand. Huma l-mod kif aħna nixjieħu. U aħna meta nkunu qegħdin fi proċess ta' obeżità jew fi proċess ta' dysfunction metabolika li twassal eventwalment għal diabete, inti dak il-proċess ta' xjuħija qed taċċeleraħ. Issa, għalhekk importanti li nsemmu ħafna l-antioxidants. L-antioxidants jgħinu għal biex jikkombattu this oxidation. Issa, brown basmati rice has 70 antioxidants that we know of. Istra. Għandu xi ħaġa pereżempju ngħidula gamma original, which is not found in meaningful quantities. Safenna fien anywhere else. It's only found in meaningful quantities in brown rice bran. Il-bran ngħidulu aħna. Il-brown rice huwa coated pereżempju vitamin E, which is a very potent antioxidant. Jipproduċi għandu elementi fih illi jgħinu biex pereżempju nżidu ċertu antioxidants fil-ġisem. Il-ġisem minnu nnifsu għandu sistemi ta' antioxidation u. Il-ġisem meta jara l-oxidation, aħna meta nipproduċu l-enerġija, meta tipproduċi l-enerġija minn minuta li titwielet sa meta niġu biex immutu. Inti il-proċess biex nipproduċu l-enerġija għandu a side effect, u s-side effect huwa dan l-oxidation li din insemmu. Aħna l-enerġija ġol ġisem tiġi prodotta permezz ta' ngħidulhom highly charged particles, ikunu electrical particles illi jkunu unstable ħafna, u dan tru il-proċessi li jiġu prodotti dawn il-partikoli kapaċi jagħmlu ħsara lid-DNA, kapaċi jagħmlu ħsara lix-xaħam, kapaċi jagħmlu ħsara lill-proteini ta' madwarhom. Il-ġisem għandu sistema ta' antioxidants li hemm diversi. Jiġifieri għal min irid ifittex hemm dak li ngħidulu superoxidized dismutase, hemm glutathione peroxidase, dat tip ta' affarijiet. Illi dawn ikunu mezzi ġoċ-ċellola u barra biex huma jipprevenu li ma ssirx daqshekk ħsara lil ġisem jimrat. Issa dawn nistgħu ngħinuhom diversi affarijiet. Eżempju, tieħu iżjed antioxidants mill-ikel. Vitamina C, antioxidant importanti ħafna. Glutathione jgħinu wkoll. Issa glutathione huma magħmul minn diversi affarijiet. Qegħdin jiġri ċertu amino acids li jgħinu wkoll biex inti tiddetossifika l-ġisem. Dan il-proċess kollu. Jiġifieri, issinti brown rice, pereżempju semmejna l-brown rice. It gives you this antioxidant potential. Jekk tieħu berries itawk antioxidant potential ieħor. Jekk inti titrenja, il-proċess ta' training peress li huwa proċess stressanti. Fuq il-ġisem. Ftit stress għal ġisem tajjeb. Ġem dak il-kunċett li ngħidulu hormesis, jiġifieri what will kill you in large quantities in small quantities can bring about a beneficial effect. Il-training fil-verità huwa proċess stressanti. Żgur li Però inti meta l-istress ikun jekk tagħmlu sew. id-dożat ikun doża tajba. Inti flok tir-riżulta li ssir ħsara liċ-ċellola jiġi released dak li jiġi activated mhux released. Jiġi attivat dak li ngħidulu NRF2 u dan jirreleasja messaġġ biex l-antioxidant systems tal-ġisem jibdew jaħdmu. Għalhekk min jitrenja ħafna drabi jkollu dak li ngħidulu decreased all-cause mortality. All-cause mortality meta nitkellmu aħna jiena u inta hawnhekk. X'riskju għandna
ta' mortalità li mmutu from all causes bħalissa. Per eżempju, jekk jiena impejjeb għandi 40% increased risk. Fimtek. Pero jekk jien ma pejjibx neħħejthom dawk. Jekk inti titrenja, ma nafx in-numri eżatt imma it decreases drastically. Bniedem li jitrenja l-fem bniedem li ma jitrenjax. U ħafna drabi ħabba dawn is-sistemi, ħabba wkoll benefiċċji li jsiru fuq il-pressjoni, benefiċċji li inti jkollok fuq anka il-lipid profile, il-kolesterol tiegħek. Ovvjament ċertu nies, l-importanti li ngħiduha, ma jkunux jistgħu avolja jkunu din jitrenjaw tajjeb, avolja jkunu din jiklu tajjeb, ċertu nies xorta ma jirnexxilhomx iniżlu l-kolesterol. Għax nimmorru lura għal dak li għadna illi ċertu nies ikollhom problema ġenetika. Illi inti tagħmel kemm tagħmel bil-lifestyle, xorta jibqa' diffiċli ħafna li twaqqalhom il-kolesterol mhux ħanajdu impossibbli. U mbagħad hemmhekk tittieħu l-pinnoli probabbli. Meta kolesterol, again, qegħdin nużaw bħala umbrella term għax hemm diversi subterms li aħna nużaw biex nidentifikaw il-kolesterol li kapaċi jagħmel il-ħsara. X'dat tip ta' affarijiet. Imbagħad fuq l-ikel hemm ħafna fejn tista' tiftaħ. Hemm ħafna fejn tista' tiftaħ. Jiġifieri, pereżempju, jekk nieħdlu minn punto di vista oħra, id-detoxification tal-ġisem biex inti ma jkollokx toxin burden ġol-ġisem li jikkreja iżjed infjammazzjoni. U jkompli jipperpetwa. Meta toxin burden, ġifieri, x'inti tajt? Mela inti għandek load jifhimha kulħadd, mela inti għandek load mill-environment, load mill-ambjent, load ukoll mill-ikel. U jiena nħobb inżid il-load ukoll mill-istress li inti jkollok occupational. Jiġifieri meta tajt load, pereżempju jiena qiegħda hawnhekk għandi load mill-ambjent, jiġifieri pollution. Mux neċessarjament, toxins are toxins, għalek kont ngħidlek, you go into, mela inti għandek affarijiet tossiċi li jistgħu jiġu mill-ikel. Affarijiet tossiċi li jistgħu jiġu mill-ambjent tiegħek, pereżempju air pollution. Ħafna trapp, per eżempju, particulate matter u heavy metal residues, heavy metals bħal mercury, cadmium, arsenic. Dawn kollha kapaċi jiġu through the environment. Imbagħad għandek ukoll the toxic load fuq livell psikoloġiku. Il-ħajja psikosoċjali tal-individu, mela jekk inti hemm relazzjonijiet that are not feeding you but are hindering you, għandek ukoll ħafna drabi naqsmuhom fit-tnejn. L-aspett soċjali u l-aspett occupational. Mix-xogħol tiegħek. Jiġifieri dawk jieħdlu wkoll għax jiena nista' nirranġalek teoretikament jekk nirranġalek detoxification pathways biex aħna naraw li inti pereżempju ma jkollokx ċertu akkumulazzjoni ta' ċertu toksiċu ġismek imma inti mbagħad tant inti stressjat jew stressjat li m'intix torqod. Jew minn relazzjoni m'intix torqod u mbagħad qed terġa' tmur lura. Kif qadna fil-bidu, jekk inti qed tistressja l-istress, ifhimni l-istress huwa parti mill-ħajja. Aħna li niddiskutu huwa ir-relazzjoni tagħna mal-istress, ir-reazzjoni kif inti tirrelata mal-istress u kif inti tirreaktja għalih. Inti nippruvaw aħna li kemm jista' jkun. Jekk inti għandek 1 unit of stress, ir-reazzjoni tiegħek tkun adekwata għal dak. Per eżempju, min jixrob l-alkohol. For every 1 unit of stress, long-term alcohol intake, dak li ngħidulu chronic li jkun iżjed minn li jkun to the order of 1 unit a day, jekk qed tieħu 7 units fil-ġimgħa, tiġi klassifikat bħala chronic drinker. Over time, your resilient 1 unit a day, 1 unit a day kemmi? Tazza bit, jew unit birra, jew whisky semmi li trid. Jiġifieri jekk tu tazza bit kull jum. Jekk inti qed tieħu, issa dana tiġi klassifikat chronic. Ifhimni, dana biex lilin mill-aspett kulturali tal-alkohol, għax hemm l-aspett kulturali, aħna qegħdin nitkellmu minn aspett fiżjoloġiku. Nafu mir-riċerka li jekk inti tieħu unit alkohol kull jum, which comes to a total of 7 units a week. Tajjeb, inti lungo termine fl-iskun isu fil-ġimma, fl-iskun ħaġa. Ir-relazzjoni bejn il-moħħ u l-adrenals huma minn fejn aħna nġibu l-enerġija biex nikkumbattu l-istress, dik ħatibdilha u tibdilha b'tali mod li inti jekk ikollok unit stress ħadd irreaktja għar għalih u ħatħossu iżjed dak il-unit stress. Ħajkollok iżjed problemi ta' burdati. Apparti li minnu nnifsu l-alkohol huwa empty calories, m'għandekx amino acids, m'għandekx protein, m'għandekx xejn. U xin jiġi konvertut xin jiġi konvert ġol ġisem fil-fwiet b'dik id-detoxification li semmejna ftit ilu, jifforma xi ħaġa acetaldehyde li jagħmel ħsara kbira. Issa, biex anke ma nallarmawx in-nies jekk inti qed tixrob
Hemm affarijiet li tista' tagħmel f'ħajtek illi Biex tpatti. biex tpatti l-aħjar mod kif tpatti huwa tieqaf tixrob. Tiegħek. Jiġifieri mhux vera, a glass of wine a day is good for your health. Mela glass of wine, ifimni, dawn ikunaw ċertu statements illi dan bħal meta jsiru argumenti mill-punto di vista integrative. Jew l-statement trid tara x'hemm warajh u trid tara hux sostenut minn riċerka kredibbli. Dan il-klim li kien jingħad fuq l-alkohol, speċjalment red wine, ħafna drabi huwa assoċjat ma' resveratrol. Il-resveratrol huwa polifenol li ssib fil-imbi taħmar. U dan huwa jaħdem bl-istess resveratrol li jattiva dak l-NRF2 li qedna l-ewwel. Ġifieri jattiva that system and it has beneficial effects on the body. Imma biex tieħu biżejjed resveratrol biex ikollok benefiċċju tant trid tixrob illi Li mbagħad lew. Jiġifieri mhuwiex advisable fuq dak issa. Again, tagħmel argument bilanċjat għax saru studji fil-blue zones tad-dinja fejn nies jgħixu to be 100 and over u ġeneralment jixorbu l-imbit. Imma having said that jiena min-naħa tiegħi jiena I advise illi ma jinxtorobx. Vera li fil-ġim iktar ma terfa' tqil, iktar aħjar u ikbar aħjar. Mhux neċessarjament inti meta titrenja again, what's your purpose? Jekk inti trid terfa' u tikser rekord huwa mod. Jekk inti trid titrenja għal sport partikolari ieħor, għal futbol pereżempju titrenja mod ieħor. Jekk inti qed titrenja xi ħadd li għandu mar tal-qalb, it-training isir mod ieħor. Issa inti meta ngħidu din li qed tgħid inti li terfa' ikbar huwa aħjar. Trid tara min qed jgħidlek x'riżultat qed jara li jkollok iżjed saħħa, li jkollok iżjed massa muskolari, dak li ngħidu muscular mass, għaliex f'dak ir-rigward mhuwiex neċessarjament hekk li skont ir-riċerka juri illi xogħol anka ta' intensità iżgħar kapaċi jkollok l-istess effett. Jiġifieri kien hemm argumenti li saru fil-passat illi juru illi heavier weights mhumiex neċessarjament superjuri għal lower weights, provided illi inti ikollok dik li jgħidula il-momentary muscular fatigue, illi inti tkun għajjejt dak it-territorju muskolari biżejjed tilħaq ċertu fatigue illi inti jkollok ir-recovery tal-ġisem, l-adaptation tal-ġisem tirriżulta xorta illi inti tella s-saħħa u tella il-massa muskolari. L-obeżità u l-eżerċizzju. U ma konnessi. Fl-assenza ta' wieħed ikun hemm ieħor. Inti l-obeżità meta inti għandek iżjed xaħam u inqas għax l-obeżità x'inhi għandek iżjed massa fiġ-ġismek illi mhuwiex muskolari, illi mhuwiex ilma, illi mhuwiex għadam. Mela x'inhuwa huwa xaħam. Xaħam. Sa dan ix-xaħam inti jiddependi fuq il-bniedem, però l-eżerċizzju in ġenerali dejjem ħajatik xi livell ta' progress. Issa bejn eżerċizzju wieħed u ieħor inti l-punt tal-eżerċizzju x'inhu fl-obeżità? Illi naqsu l-persentaġġ ta' xaħam u nżidu il-persentaġġ ta' muscular mass. Jiġifieri one of the most efficient ways, waħda mill-iżjed metodi effiċjenti huwa li dak li jkun jingaġġa ruħu in weight training. So ovvjament weight training huwa suġġett vast, inti trid tibda skont il-bniedem u tagħmel il-progress skont dak li jkun li jkollok quddiemek, però in ġenerali inti ħatwassal biex ikollok iżjed saħħa fiżika, anka hemm riċerka li turi li mentalment ikun hemm benefiċċji kbar. One of the only ways that we know to maintain IQ li nżommu l-IQ tajba into old age illi titrenja, illi tingaġġa ruħek f'eżerċizzju fiżiku, inkluż weight training. U Konx nafa dik. Hemm diversi benefiċċji. Dak l-eżerċizzju aħna ngħidulu pleiotropic illi għandek tant meta inti tieħu mediċina, jekk għandek bżonn il-mediċina tieħu l-mediċina jiġifieri, ma jekk inti tieħu l-mediċina jew anke jekk tieħu nutritional supplement. Jekk inti qed tieħu dawk ħafna drabi qed tindirizza one pathway. L-eżerċizzju għandek il-vantaġġ li jindirizza multiple pathways, jiġi inti l-muskolatura meta titrenja tirrilisja dak li ngħidulhom myokines li jkunu kimiċi, jiġu released mill-muskoli u jagħmlu effetti diversi. U inti dawn l-effetti ħafna drabi jkollok effetti diversi fuq l-energy production tiegħek, fuq kif inti timmetabolizza x-xaħam, fuq l-antioxidant
receptive elements li semmejna semmejna. l-ewwel bħall-NRF2 u hemm affarijiet oħra li bħal-issuma nfoga minn qed isegwi affarijiet fuq longevità u tul ta' ħajja din jitkellmu ħafna fuq sirtuins, fuq PGC1 alpha u dal-affarijiet l-affarijiet kollha jieħdlu fi training. Ġi inti meta inti qed titrenja lil ġismek, speċjalment meta niġu għal lifting weights, provided li inti tkun qed tagħmel stimulu biżejjed ta' training li tajja territorju muskolari b'tali mod li x'in ikollok l-adaptation ta' ġismek x'in inti tirkupra, inti jkollok avvanz fis-saħħa jew fil-muskolatura bħala massa, inti hemmhekk qed tajn il-ġismek ikun iżjed effiċjenti bħala enerġija, qed tajn il-ġismek juża l-insulina aħjar, qed tajn il-ġismek illi jieħu iżjed sokkor mid-demm u jiddepożita iżjed fil-muskoli, jiġri inti ħajkollok blood sugar control aħjar. U dal-affarijiet kollha. Ovvjament il-proċess proċess ħafna drabi li jieħu żmien. Huwa proċess li huwa rewarding li inti tara li l-ġismek jitrasforma ruħu u tarak ukoll li tibda tara ċertu riżultati. Jiġri aħna pereżempju fit-sokkor. Dan li qed nitkellem jiena mill-esperjenza tiegħi issa. U hemm anke riċerka li turi li inti kapaċi pereżempju bniedem ma jibqax bżonn permli tal-pressjoni. Kapaċi bniedem Bit-training, minħabba training. kapaċi bniedem li jkollu zokkor tul ħafna żmien u jibda jkollu ċertu markers fil-fwiet dak li ngħidulu non-alkoholik għax inti l-fwiet tista' tħamġu bil-Malti bl-alkohol u jista' jkollok ukoll ħmieġ fil-fwiet mill-puntu di vista x'dejjem għandek it-zokkor oli, relativament oli fid-demm. Naraw anka reversibilità anka fil-fwiet. Ġri anka l-fwiet ikun kapaċi jirriversaru provided illi inti ovvjament ma jkunx l-eżerċizzju biss li jagħmel ix-xogħol, jkun hemm affarijiet oħra bħal l-ikel, għax l-ikel nużaw bħala mediċina, l-ikel għandu ħafna affarijiet, ħafna elementi li tista' tużahom biex inti twassal, tiffaċilita li l-ġisem jirkupra. Ġifieri it's a concerted effort. Ġifieri mill-puntu di vista ta' mediċina integrattiva m'intix qed titkellem ikel biss, jew eżerċizzju biss, jew supplements biss. Flimkien plus il-mistrieħ plus jekk hemm bżonn il-mediċini, dawn l-affarijiet kollha. Ovvjament dejjem nieħdu into consideration l-element ta' stress. Naħseb li l-istress għandna bżonn podcast ieħor sħiħ fuq l-istress biss u ġvera u kif nistgħu fil-ħajja tagħna mhux li ma jkollni stress għax impossibbli ma jkollok stress f'ħajtek, imma kif nikkontrollaw naqra oħra. Jiġifieri għal darba oħra dik. Jiena nerġa' nfakkar in-nies li ovvjament dik il-podcast hija edukattiva u jekk għandhom bżonn parir dejjem imorru għand it-tabib. Grazzi, Dr. Mike Tabone, Mike, tal-li kont magħna hawnhekk fuq kellimni illum. U jiena nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tiegħi lil Morgan għal ħwejjeġ, lil Garrick Hairstylist bil-prodotti Kotru, lill-Intercomp għall-iPad, Luxona Salset u l-Jennifer Demek, the Makeup Artist. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Wellbees Supermarket, Miniso, Amrita Foot Care and Wellness Center, Lourdes Opticians,